Waqt attività politika f'Ħal Qormi bit-tema Enerġija Pożittiva, il-kandidati tal-Partit Laburista għall-Parlament Ewropew Ivan Grixti u Deborah Schembri tkellmu dwar il-kisbiet importanti tal-Gvern matul din l-ewwel sena tiegħu. Grixti kritika lil min b'mod qarrieq ipprova jbeżża lin-nies li l-kontijiet tad-dawl mhux se jorħsu. Huwa sostna li m'għandu l-ebda dubju dwar dan għaliex jemmen fil-Prim Ministru Joseph Muscat. Ivan Grixti saħaq li l-edukazzjoni hija l-kolonna ta' dan il-pajjiż u għaldaqstant is-suċċess ekonomiku ta' Malta jiddependi fuq is-suċċess akkademiku ta' awliedna. Dwar l-immigrazzjoni, Grixti faħħal lill-kandidat għall-Presidenza tal-Kummissjoni Ewropea Martin Schulz wara li dan tal-aħħar wiegħed li se jkun qed iniedi politika komuni dwar l-immigrazzjoni kemm il-darba jkun elett bħala President. Min-naħa tagħha, Deborah Schembri fissret kif dan il-gvern huwa gvern tar-rekords pożittivi. Dan kif l-ewwel sena tiegħu, Gvern Laburista ħoloq 6,000 impjieg ġdid fl-oqsma tal-edukazzjoni u s-saħħa. 300 impjiegi ieħor f'għawdex, żied l-istipendju, naqqas it-taxxa fuq id-dħul, franka 5,000 euro lil dawk iż-żgħażagħ li se jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom u se jagħti privat b'xejn lil dawk li jfallu mill-għażamijiet tas-sekk. Għal kuntrarju, sostni Schembri, il-Partit Nazzjonalista kienu għadu l-partit tal-gimmicks. Fl-istess waqt, Deborah Schembri saħqet li ħadd mhu ser jieħu elezzjonijiet mingħand min għadu ħirex mill-qoxra. Dan preferenza ċara għal dikjarazzjonijiet li jagħmel Simon Busuttil riċentament.